L-4 filgħodu komplet l-inkjesta maġisterjali dwar il-kwerela li fetaħ il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi kontra s-soldati. L-investigazzjonijiet kienu ffukati fl-Iskwadra Marittima tal-Armata f'Xatt it-Tiben. L-inkjesta mmexxija minn maġistrat inkwirenti l-Maġistrat Joe Mifsud. Preżenti f'Xatt it-Tiben kien hemm ukoll l-espert tal-qorti Martin Bajada u uffiċjali mill-Korp tal-Pulizija. Il-Maġistrat Joe Mifsud tela fuq il-Patrol Boat P-52, hekk kif il-kwerela ġiet ippreżentata kontra 11 il-membru tal-ekwipaġġ ta' din il-Patrol Boat. B'kollox aktar minn 40 soldat qegħdin jiġu investigati fuq kwerela li fetaħ Jason Azzopardi. Dan ikkonfermah l-avukat Herman Mula li qed jagħti l-assistenza legali lis-soldati. Dottor Mula kien saħaq li s-soldati ċaħdu l-allegazzjonijiet li saru fuqhom u spjega li dawn għaddejjin minn trauma wara li dejjem għamlu xogħolhom sew biex isalvaw ħajja ħaddieħor. Dan l-istazzjon hu infurmat li l-inkjesta bdiet il-ġimgħa fil-għaxija u l-Pulizija flimkien mal-esperti tal-qorti taħt id-direzzjoni tal-Maġistrat Inkwirenti Joe Mifsud baqgħu għaddejjin sa tard bil-lejl bl-istħarriġ tagħhom.